L-Awtorità tax-Xandir ħabbret li fid-dawl tal-aħħar żviluppi relatati mal-coronavirus mhux permessi aktar udjenzi waqt programmi televiżivi ġewwa l-istudios. Fi stqarrija l-Awtorità tax-Xandir qalet ukoll li fi programmi fejn ikun hemm il-mistednin, il-produtturi għandhom jaraw li l-parteċipanti u l-preżentaturi ikunu metru l-bogħod minn xulxin. Dan sabiex ix-Xandir jimxi wkoll mad-direttivi mogħtija mill-awtoritajiet. L-Awtorità fżet ukoll li f'każijiet fejn ikun hemm programmi li ġew irrekordjati qabel ħarġet din id-direttiva mid-Dipartiment tas-Saħħa, l-istazzjonijiet għandhom jinformaw matul il-programm li dan il-programm kien irrekordjat qabel u b'hekk ma tingħatax impressjoni żbaljata lill-pubbliku. Intant b'referenza għal konferenzi tal-aħbarijiet biex jaġġornaw lill-pubbliku b'dak kollu li qed jiġri b'rabta mal-COVID-19, l-Awtorità ħeġġet sabiex dawn jixxandru dirett bħala parti mit-trasmissjoni tal-istazzjon biex il-pubbliku jinżamm aġġornat bl-aħħar żviluppi. Dan filwaqt li jixxandru wkoll avviżi uffiċjali ta' prevenzjoni u n-numri tal-helplines. Fid-dawl tas-sensittività tas-sitwazzjoni bħalissa, l-Awtorità temmet tgħid li l-midja għandha l-obbligu li filwaqt li tinforma u xxandar il-prekawzzjonijiet li hemm bżonn ma tallarmax bla ħtieġa sabiex jiġu evitati sitwazzjonijiet ta' paniku. Tal-istess ħsieb kien l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin, hekk kif dan appella sabiex il-ġurnalisti jikkwotaw dejjem sorsi uffiċjali u jkunu kawti fit-titlu u l-aġġettivi li jużaw sabiex ma jinħoloqx allarm żejjed. Fi żmien fejn bħalissa jiddominaw aħbarijiet folot u bosta spekulazzjonijiet, l-Istitut qal il-midja għandha tkun punt ta' referenza u ta' fiduċja għall-pubbliku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.